Fl-isfond ta' sbuħija tal-gżira ta' tliet għoljiet is-sif filgħodu ġewwa n-Nadur, il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat preżenta tim b'saħħtu li għandu il-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali f'Għawdex. Bil-kandidati ħdeħ, Dr. Muscat saħaq li l-Partit Laburista għandu 59 kandidat tal-elezzjonijiet lokali fejn 22% minnhom huma nisa u 32% minnhom huma żgħażagħ. Għanna tim tajjeb li ġej minn kull qasam tas-soċjetà, saħaq il-Prim Ministru, li spjega wkoll kif in-numru ta' kandidati huwa 7% iżjed minn qabel. Il-Prim Ministru qal ukoll fil-gżira ta' tliet għoljiet il-Partit Nazzjonalista prova jilgħab logħba bid-demokrazija billi ma ħareġ biżżejjed kandidati u kien grazzi għall Partit Laburista li fuħut mill-lokaltajiet se jsiru l-elezzjonijiet. Madwar 10,000 votant Għawċin ma kienx ikollhom għalfejn joħorġu jivvotaw għal kunsilli lokali. Qegħdin ngħidu kważi nofs l-elettori ġewwa Għawdex kienu ħajjiġu affettwati minn logħba politika illi ipprova jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Dr. Muscat spjega kif hemm numru ta' sindki u kunsilliera nazzjonalisti li din id-darba għażlu li ma jikkandidawx ruħhom mal-Partit Nazzjonalista. Semma lokalità bħax-Xara li baqgħet sal-aħħar tistennu se jkollha biżżejjed kandidati biex issir elezzjoni wara li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista pruvat tagħmel manuvra politika. Il-Prim Ministru għalhekk ħeġġeġ lil-Għawċin biex joħorġu jivvotaw u jsemmaw leħinhom. L-elettori Għawċin jeħtieġilhom li jwieġbu u jistgħu iwieġbu l-votanti Għawċin billi fil-25 ta' Mejju illi ġej jivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Sa dan it-tant wara l-preżentazzjoni tal-kandidati Għawċin għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali, il-Prim Ministru żar diversi lokaltajiet fejn ingħata laqgħa sabiħa mill-Għawċin. Fil-Munxar ma strudaxxa li tkellem mal-Prim Ministru spjega kif huwa beda x-xogħol bħala passatemp, iżda tant żdiedlu x-xogħol li se jkollu jkabbar l-operat tiegħu. Fejn silemu fil-qala, l-Għawċin laqgħu bil-kbir lill-Prim Ministru u sema l-ħsibijiet tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.